Il-Partit Laburista juri bil-fatti li r-rapport li l-Gvern talab minn kumpanija privata tal-awdituri u li tħallas mill-Korporazzjoni Enemalta biex iwieġeb għal pjan tal-Partit Laburista huwa bbażat fuq informazzjoni żbaljata illi ingħatat mill-Gvern Nazzjonalista. Illum il-Gvern Nazzjonalista qabad lil KPMG u tawhom assumptions u informazzjoni ħażina. Jiġifieri ir-rapport huwa bbażat fuq assumptions li l-Gvern tal il-KPMG. Inqas minn sija wara li l-Partit Nazzjonalista sejjaħ it-tieni konferenza tal-aħbarijiet tiegħu sabiex jattakka l-pjan tal-Partit Laburista li se jwassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, Konrad Mizzi, ir-rappreżentant tat-tim ta' esperti illi fasslu il-pjan tal-Partit Laburista, qal illi r-rapport tfassal f'inqas minn 24 sija għaliex ġie ippubblikat fl-istess jum illi ġie ikkummissjonat mill-Gvern stess. Tajb li ngħid ukoll li din ir-rapport ġie kommissjonat illum l-14 ta' Jannar u spiċċa ġi finalizzat ukoll fl-istess ġurnata fl-14 ta' Jannar ukoll. Ġifri, a report which was commissioned on day 1 u finalized on day 1. U l-KPMG għamlu disclaimer ċara fil-rapport li l-figuri li ħadmu fuqhom ma kinux il-figuri tal-Partit Laburista nkunu ċari, imma il-figuri li tom il-Gvern Nazzjonalista. Fil-fatt, it-title tar-rapport qiegħed hawnhekk Cost Estimate Analysis for the Corporation's Scenario. Ix-xenarju mhux tal-Partit Laburista, imma il-cost estimate tal-Enemalta. Ġifieri tajjeb importanti nkunu ċari. Jisħaq li l-Gvern naqas milli jinforma lil KPMG illi fiċ-ċifri li ġew approvati mill-kumpanija DMV Kema kien hemm inkluż il-qlieħ tal-Enemalta. Għalhekk fir-rapport tagħha l-KPMG għaddew il-qlieħ tal-korporazzjoni darbtejn. Fil-każ tal-workings li il-Gvern għadda l-KPMG għaddilhom figuri li jinkludu l-capital employed ukoll. Għaldaqstant, għax ma kienux jafu l-KPMG għoddew il-qlieħ tal-Enemalta għal darbtej u l-qlieħ tal-privat ukoll. Ġifieri dak huwa l-ewwel punt importanti. Tajjeb ngħidu wkoll kif spjega tajjeb ħabib tiegħi Carmen Novella li l-preżentazzjoni tqabbel l-ispiża ta' unit maħruġa mill-power station. Konrad Mizzi qal illi fil-konferenza tal-aħbarijiet tiegħu Tonio Fenek qabbel żewġ affarijiet differenti. Il-prezz tal-elettriku illi joħroġ mill-power station mal-prezz tal-elettriku illi joħroġ mill-plakka tal-konsumatur li huma żewġ affarijiet differenti u mhux iqabbel like with like. We stand by our figures għax il-figuri tagħna huma maħdumin fuq pjan serju, stimi li tawna l-konsulenti tagħna u l-konsulenti tagħna ġew qudiemkom hawnhekk bil-wifqa u ddefendew dawk il-figuri huma konsulenti tekniċi mhux accountants. Minnaħa tiegħu il-kelliem ewlieni Laburista Carmen Novella qal illi l-paniku fil-kamp ta' Gonzi-Pien qed ikompli jikber hekk kif komplew joħorġu verżjonijiet differenti mill-Gvern għar-roħs fil-kontijiet propost mill-Partit Laburista. Wara li qalu li r-roħs huwa impossibbli, imbagħad li jista' jorħos imma mhux qabel 5 snin, imbagħad li se jraħsu huma, illum ħarġu jgħidu li l-Partit Laburista se jolli l-kontijiet u mhux iraħħas. Minn fejn qed iġib kuljum dawn il-verżjonijiet il-Ministru Tonio Fenek la naf u kważi laqqas irrid noħlom minn fejn qed iġibhom. Carmen Novella qal illi l-Gvern dejjem jgħid li jrid jagħti l-inqas prezzijiet tal-enerġija, imma s'issa din l-istqarrija issarfet biss fl-ogħla kontijiet għall-familji u l-industrija. U hawnhekk toħroġ id-differenza li aħna nibqgħu nsostnu id-differenza bejn il-proposta tal-Partit Laburista li jraħħas il-kontijiet ma dak illi għandna sal-lum l-istatus quo tal-Partit Nazzjonalista illi mis-sena d-dieħla se jkollu jolli il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Carmen Novella qal illi l-KPMG qed jiddikjaraw fir-rapport li kellhom żmien qasir u li mhux qed jerfgħu r-responsabilità tal-konklużjonijiet tagħhom.